Kont bla kliem u kienet esperjenza sabiħa ħafna l-erbaħt f'pajjiżi dan intqal mill-ġudoka Maltija Katrina Esposito li rebħet l-ewwel midalja tad-deheb għal Malta fil-jum ta' tlieta waqt il-logħob tal-pajjiżi żgħar tal-Ewropa li tisiru f'pajjiżna. Hija ta' onur kbir li sejt nibeta medalja speċjalment presedju Malta stess. Kienet esperjenza sabiħa ħafna anki bis-support kollu li kien hemm ġol crowd. Nista' nispjegalek kif ħassejtni kont nibda nibki u kienet emozjonanti ħafna. Tkellimna wkoll mal-atleta Elizabeth Zina li wkoll rebħet midalja tad-deheb għal Malta. Ifisser ħafna lija naħseb avolja sen 4 snin ilu kelli 2 gold ġewwa Montenegro ma tal-biera kienet tfisser ħafna kont qiegħda ġo pajjiżi u l-atmosfera li kelli fit-trek kienet vera wow. Iż-żewġ atleti Maltin tkellmu dwar is-sapport qawwi li kellhom il-Maltin u l-Awċin meta rebħu dawn il-medalji għal Malta. Dawn iż-żewġ atleti tkellmu wkoll dwar it-taħriġ li jagħmlu. Preparajna tajjeb ħafna jiena u l-coach tiegħi Ivan Rosnov kelli għajnuna kbira mingħand l-Isport Malta, l-Athletics Malta u mingħand il-Kumitat Olimpiku Malti. Mingħajrhom ma kontx ħanasar sewwa kellna bżonn immorru ħafna training camps. Kien hemm ħafna preparazzjonijiet, ħafna kampijiet barra training camps u anke kompetizzjoni u bis-support tal-Federation u tas-Sports Malta tal-MOC stajna mmorru għal dawn l-events kollha u naħseb li dak kien ħafna biex niksbu r-riżultati mhux tiegħi biss imma anke tat-tim kollu.